Pajjiżna miexi inkonxjament fi stat fejn l-istituzzjonijiet pubbliċi jservu l-interessi tal-privat fejn l-assa u s-salvagwardji huma biss illużjoni u li dawk li suppost jieħdu ħsieb huma immuni għal kollox għaxek iridu. Dan intqal fl-editorial tas Sunday Times of Malta fejn qabel xejn xeħet li l-Kap tal-Awtorità tal-Ippjanar f'dawl xejn sabiħ Bjohan Buttigieg deskret bħala wieħed illi darba kien approva madwar 8,750 euro għal ġett privat sabiex membru tal-Awtorità tal-Ippjanar tkun tista' tinġib mill-vakanza li kienet tqatta fi Sqallija u tinżel Malta tivvota għal proġett fil-Bajja ta' San Ġorġ. Oħroġ il-ħaġeb ivvotat favur u marret lura Sqallija, kollox imħallas mit-taxxi tal-poplu. L-istess Buttigieg kien inqabad ukoll li jibgħat il-messaġġi lin negozjantu sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Fenech dwar deals kummerċjali. Dak iż-żmien Buttigieg kien tneħħa minn din il-kariga fejn imbagħad qiegħed CEO tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Bl-editur jisħaq illi anke hemm tqajmu suspetti kif kien ta' kuntratt ta' konsulenza ta' aktar minn 240,000 euro lill-ex Ministru Konrad Mizzi b'ordni tal-issa ex-Prim Ministru Joseph Muscat. Issa reġgħet qiegħed fit-tmum tal-Awtorità tal-Ippjanar bl-editur tat-Times jisħaq illi l-abbozzi li jrid idaħħal Robert Abela se jkunu qed jagħtu seta' lil Buttigieg aktar minn qatt qabel raġel illi tul is-snin skont it-Times wera illi lest jikser ir-regoli skont l-interessi ta' dawk l-aktar b'saħħithom. L-editur sostna illi l-pubbliku għandu dritt ikun jaf x'inhu jiġri fil-waqt li staqsek Buttigieg kellux laqat ma' xi żviluppaturi biex jiddiskutaw l-abbozzi 143 u 144. Fl-editorial issemma kif f'Lulju il-Gvern għadda liġi fejn issa qed jagħti immunità sħiħa lill-uffiċjali pubbliċi bl-istat ikollu jerfa' responsabbiltà dan ifisser illi f'każ ta' negliġenza jew abbuż ta' poter l-individwu ma jistax jitressaq il-qorti. Dan kollu ġie deskritt mhux bħala governanza ħażina imma governanza perikoluża bil-pajjiż miexi f'sitwazzjoni fejn iċ-ċittadini qed jingħataw il-ġenb waqt li jħallsu mit-taxxi u dawk l-aktar b'saħħithom jirbħu dejjem. Għalhekk l-editur tenna li dawn l-abbozzi jridu jitwaqfu Buttigieg għandu jitneħħa mill-pożizzjoni li għandu bis-sistema ta' impunità għandha titwaqqaf la darba ma rridux id-demokrazija tkompli titnawwar.